Wara traġedji riċenti fil-Mediterran, sabiex tittaffa l-problema tal-immigrazzjoni irregolari u l-imwiet li din qed iġġib magħha, il-forzi navali Ġermaniżi bagħtu żewġ bastimenti lejn il-Mediterran. Iż-żewġ biċċiet tal-baħar, il-Combat Support Ship Berlin u l-fregata Hessen telqu mill-inħawi tal-Qarn tal-Afrika u għaddew mill-Kanal ta' Suez biex bekk nhar il-ġimgħa daħlu fil-Baħar Mediterran. Il-fregata Hessen għandha sistema ta' radar li biha issib dajjes sa 40 km bogħod. Fl-istess waqt tiflaħ is-salva fuqha mal-100 persuna. Min-naħa l-oħra il-Combat Support Ship Berlin u ekwipaġġat bi sptar militari li għandu l-faċilità u riżorsi li jikkura 250 persuna għal jumejn. Sors mill-Armata Ġermaniża sostna li l-bastimenti se joperaw indipendentement mill-ħidma ta' Frontex u li xogħolhom se jiffoka fuq is-salvataġġ u mhux l-attakk kontra it-traffikanti tal-bnedmin. B'din l-għajnuna fil-Mediterran il-Ġermanja tingħaqad mar-Renju Unit fl-għajnuna navali offruta fl-aħħar jiem. Renju Unit li saħħaħ l-għajnuna fil-Mediterran permezz tal-bastiment HMS Bulwark. Dan kollu seħħ wara summit straordinarju fi Brussell li sejjaħ biex tkun indirizzata l-problema tal-immigrazzjoni illegali u traffikar tal-bnedmin fil-Mediterran. Summit li segwa traġedja li fiha ma' 800 immigrant tilfu ħajjithom traġikament u li fih kien deċiż li l-fondi għall-Operazzjoni Triton ikunu triplikati, li jitħarbtu iċriki kriminali li jitraffikaw il-persuni, kif ukoll li aktar tard din is-sena pajjiżna jilqa' summit bejn l-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Afrikana u pajjiżi terzi involuti fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali.